grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear, the heart I first believed. Through many dangerous toils and snares, I have already come. 'Tis grace hath brought me safe far, and grace I will me home. When we've been there 10,000 years, bright shining as the sun, we've known as days to sing God's praise. Then when we first began. من جديد Amazing Grace. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see. Thy heart to fear, and grace my fear relieved. How precious did that grace the heart I've believed.
Fisem tal-Missir, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-paċi ma'kom. Eccellenza. Monsignor Charles Xikluna, Arċisqof ta' Malta. Eccellenza George, ħalli. Il-Eccellenza Monsignor Alessandro Del Rico, Nunzio Apostolico. Hekk ġejna hawnhekk prinċipalment ilkom tafu biex nfakru l-50 sena ta' meta l-mulejtan il-grazzja li niġi ordinat presbiteru. Jiġifieri fil-Ministeru Saċerdotali. Imma qabel ma nibdew din il-quddisa għandi żewġ affarijiet. Hekk l-ewwel nett 40 minuta. 40 minuta ilu mitħija. U jiena hija kien wieħed mix-xhieda meta jien ġejt ordinat. U jumejn ilu marit imma fakkartu li kien xut u għatlu biex jitlob għalija. Hekk, nemmen li hu marbut magħna llum anki b'din il-kelma meta għamilli hekk. It-tieni ħaġa li xtaqt insemmi hija li ħdejjaw l-Arċisqof George Frendo. Huwa ferħ kbir għalija li qiegħed ħdejja. Tħajna flimkien bħala Dominikani, l-ħajja tagħna kienet parallela, imma meta ġejna għall-ordinazzjoni saċerdotali ma stajniex inkunu flimkien. Minħabba raġuni ta' età, mhux se nidħol f'dettall. Allura jiena ġejt ordinat jumejn ilu mal-grupp kollu fit-22 propjament għamilni għallum minħabba li tkun il-ħadd. Imma Patri George li issa huwa Arċisqof ta' Tirana Durres ġie ordinat fis-7 ta' April. Se jkun il-ferġaj dakinhar ftakruħi jitolbu għalih u għad-dioċesi tiegħu. U jien se nkun miegħu nikkonċelebra bħalma hu miegħi. Nibdew din il-quddisa ħuti. Skużawni, tistgħu toqgħodu daqsxejn tikka bil-qiegħda għaliex l-eċċellenza tiegħu għandu jaqralna messaġġ tal-Papa. Ho l'onore di dare lettura del messaggio autografo di Sua Santità il Santo Padre Francesco che egli ha indirizzato per questa solenne circostanza al nostro carissimo Arcivescovo Cremona. Al venerabile fratello Pawlu Cremona, Ordo Predicatorum, Arcivescovo emerito di Malta nel 50° anniversario della sua ordinazione sacerdotale. Ci congratuliamo con lei per il ministero spirituale nel quale ella si è adoperata con fervore per preparare la via del Signore e per la fausta occasione che oggi sta celebrando. Per intercessione della Beata Vergine Maria del Rosario e dei Santi Paolo e Domenico, formuliamo a lei i migliori auguri e
nell'impartire a lei la benedizione apostolica, pegno di grazia del Signore e segno della nostra benevolenza, la raccomandiamo di ricordarci nella preghiera. Firmato Papa Francesco, 16 marzo 2019. E mi consenta, Eccellenza, di aggiungere ai voti del Santo Padre gli auguri miei personali e quelli del personale dell'Annunziatura Apostolica, con tanta gratitudine per tutto il ministero che ella ha svolto qui nell'Arcidiocesi metropolitana di Malta e per l'esempio che continua a darci di un servizio completamente dedicato a Dio e alla Chiesa. E al tempo stesso mi consenta di esprimere le più vive condoglianze per la triste notizia che abbiamo appreso soltanto una mezz'ora fa, e cioè della dipartita del caro fratello, che certamente con lei renderà grazie oggi a Dio nella contemplazione del suo volto. Grazie, Eccellenza. Traduzzjoni bil-Malti lill-Venerabbli Ħuna Pawlu Cremona, Dominikan, Arċisqof Emeritu ta' Malta, li qiegħed ifakkar il-50 anniversarju tal-ordinazzjoni saċerdotali tiegħu. Nifirħulu għall-Ministeru Spiritwali li wettaq bħeġġa biex iħejji t-triq għall-mulej u għal din l-okkażjoni speċjali li qiegħed jiċċelebra. Namlulu l-isbaħ awguri bl-interċessjoni tal-Bejata Verġini Marija tar-Rużarju u tal-Qaddisin San Pawl u San Dominku, waqt li bil-qalb nagħtuh il-barka apostolika ran tal-grazzja ta' Alla biex nuruh il-fiduċja tagħna fih, nirrikmandawlu jitlob għalina moti mill-Palazz tal-Vatikan nhar is-16 ta' Marzu tas-sena tal-Mulej 2019 Papa Franġisku. Ovvjament aħna se nuru l-għaqda tagħna mal-qdussija tiegħu mal-Knisja Universali għax se nkantaw dawk il-partijiet tal-Quddisa ngħidulhom De Angelis bil-Latin, mhux biex nuża l-Latin. Ma huma xi ħaġa li taqqadna mal-Knisja Universali. Ma nafx għattux attenti għall-ewwel innu li aħna għadna, Amazing Grace. Nixtieq li l-ispirtu li jiġborna hawnhekk hija din. Li aħna jiena personali ma nieħu xejn minn Alla l-imbierek. Se ssibu xi ħaġa żgħira li jirraġuna San Pawl, xi trid tiftaħar jekk kollox ġie mogħti lilek. Nixtieq nirringrazzja lil Mulej. U jekk tiftakru xi ħaġa forsi li l-bambin għamel permezz tiegħi, taqfux fuqi, tu għalilu, anzi, xtaqt nagħmlu xi ħaġa żgħira. Il-kol issa, 6 sekondi ta' araw kull wieħed u waħda minnkom xtaqhom mhux tal-ili issa, xtaqhom il-Mulejħi. Ħalli flimkien nirringrazzjawh ta' dak kollu li tagħna. Issa nistqarru t-nubit tagħna iktar ma nistqarruhom, iktar tikber it-tannieqa ta' Alla l-Missier fil-maħfra tiegħu, iktar ma nistqarruhom. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti. Jiena nibt ħafna bil-sib, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt birijieti tiegħi l-akbar tiegħi għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni
l-anċlu l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Flimkien. Nitolbu, Missir Qaddis, mingħajr ebda merti tiegħi, intażiltni biex nixxierek ma' Kristu ibnek fis-saċerdozzju tiegħu ta' dejjem u biex inkun Ministru tal-Knisja tiegħek. Għamel li jien inxandar l-Evanġelju bil-qawwa u bil-ħlewwa u li nkun amministru l-misteri tiegħek bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Tajjeb noqogħdu attenti għall-lezzjonijiet għax huma tal-ġurnata biex l-omilija tiegħi tkun maquda mad-don tal-kelma li tagħna hu illum. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Eżodu. Jiena hu batni għandkom. Mosè kien jira l-merħla ta' ħatnu Ġetru, assis ta' Midjan, u ħal merħla lem fid-deżert, u wasal saħdejn Horeb, il-muntanja Alla. Hawn derlu l-anġlu tal-mulej fuġġiġa nar għal plolliq. Mosè ħares u ra l-olliq jaqbad binar bla ma jintemm. Mosè qal, ħanersa u nara din id-dera tal-aġeb, għala mhux jinħaraq il-olliq. Il-mulej raħ riesaq biex jara u Alla sejjaħlu minn qalb l-olliq u qallu, Mosè, Mosè. U Mosè wieġeb, hawn jien, u la tersaqx il-hawn, neħħi l-qorq minn riġlejk għax il-post li inti fuq u art qaddisa. U s-sokta jgħidu, jien hu Alla ta' missirietek, Alla ta' Abraham, Alla ta' Iżak u Alla ta' Ġakob. Mosè qatta' wiċċu għax beża jħares lejn Alla. U l-mulej qallu, jien ħarist u rajt id-tbatija tal-poplu tiegħi fl-Eġittu
u jien smajt il-karba tagħhom minħabba fl-arkużini tagħhom u għaraft l-uġieħ tagħhom. Issa nżilt biex neħlishom minn idejn l-Eġizzjani u biex intellaħħom minn dik l-art u neħodhom f'art tajba u wiesa', f'art tnexxi ħalib u għasel. Mose reġa' wieġeb: Ara, jiena mmur għand ulied Iżrael u ngħidilhom, Alla ta' missirijietkom bagħtni għandkom u huma jistaqsuni x'ismu. Jien se ngħidilhom, Alla wieġbu, jien li jien, u kompla jgħidlu, hekk għajdilhom lill-Iżrael, lill-ulied Iżrael, jiena hu, bagħtni għandkom, u Alla kompla jgħidlu, hekk għandek tgħidilhom lill-ulied ta' Iżrael. Jahwe, Alla ta' missirijietkom, Alla ta' Abraham, Alla ta' Iżak, Alla ta' Ġakob, bagħtni għandkom, dan ikun ismi għal dejjem u dan l-isem ifakkarkom fija minn nisel għal nisel. Il-kelma tal-mulej. Ħankantaw flimkien ir-responsorju ħanin u ta' qalb tajba l-mulej. Ħaninu ta' qalb tajba l-mulej. Flimkien. Ħaninu ta' qalb tajba l-mulej. Salm responsorjali, iħadnek bit-tiba l-ħnina. Birek ruħ tiegħi il-mulej, b'qalbi kollha nbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsix il-ġid kollu li jagħmel miegħek. Flimkien. Ħaninu ta' qalb tajba l-mulej. U li jaħfer dnubietek kollha, ifejjaq il-mar tiegħek kollu, jifdil il-ħajtek mill-qabar, iħadnek bit-tiba u l-ħnina. Ħaninu ta' qalb tajba l-mulej. Il-mulej jagħmel is-sewwa u l-ħaq mal-maħqurin kollha u għarraf lil Mose il-ħsieb tiegħu l-emejjel tiegħu lill-ulied Iżrael. Ħaninu ta' qalb tajba l-mulej. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Korintin. Dan u ġismi u demmi li jingħata għalikom. Jien irċevejt mingħand il-mulej it-talim li għaddejt lilkom. Jiġifieri lill-mulej Ġesu fil-lejl li fih kien ittradut ħal-ħobs. U wara li ratt il-ħajr qasmu u qal: Dan hu ġismi li jingħata għalikom. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Hekk ukoll għamel bil-kalċi wara li kiel u qal: Dan il-kalċi u l-patt il-ġdid b'demmi. Għamlu dan kull meta tixorbu b'tifkira tiegħi. Mela, kull meta tiklu dan il-ħobs u tixorbu dan il-kalċi, intom ixxandru l-mewt tal-mulej sa ma jiġi. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajl inqumu bil-wiefa. Gloria u tifħir lilek Kristu. Flimkien. Gloria u tifħir lilek Kristu. Indmu jgħid il-mulej għax is-saltna tas-smewiet waslet. U tifħir lilek Kristu.
mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien ġew xi ħud għand Ġesu u qalulu b'dawk il-Galilin li Pilatu kien ħalla d-demmhom mad-demm tal-vittmi tas-sagrifiċċji tagħhom. U Ġesu qabad u qalilhom: taħsbu intom li dawn il-Galilin kienu iżjed midinbin mill-Galilin l-oħra biex sofrew dan kollu? Le ngħidilkom, imma jekk ma tindmux, il-koll tintilfu bħalhom. Jew dawk it-18 ruħ li fuqhom waqa' t-torri ta' Silwam u qatilhom. Taħsbu intom li kienu iżjed ħatja minn nies l-oħra ta' Ġerusalemm? Le ngħidilkom, imma jekk ma tindmux, il-koll tintilfu xorta waħda. U qalilhom din il-parabola: wieħed kellu siġra tat-tin imħawla fil-għalqa. Mar ifittex il-frott fiha u ma sabx. Għalhekk qal lil dak li kien jaħdimlu l-għalqa: 3 snin ara ili niġi infittex il-frott f'din it-tina u qatt ma sibtilha. Mela aqlaħħa, għax għalfejn se tibqa' tkitt l-art. Iżda dak wieġbu: inti ħallija, Sinjur, għal din is-sena sa ma nasqilha madwarha u nagħtiha d-demel. Id-dieħla għandha mnejn tagħmel il-frott, jekk le aqlaħħa. Il-kelma tal-mulej. Ekħuti darba Santu Wistin spjega lilu nnifsu bħala isqof, imma jinse napplika anke għal presbiterat, is-saċerdozju ministerjali. Jiena magħkom, jien nisrani. Għalikom jiena raj. U f'din il-ġurnata nixtieq nirringrazzja lil Alla flimkien magħkom għax jien nisrani magħkom. Imma mbagħad nirringrazzjah għaliex tani grazzja kbira li nkun nista' inservi naqdi lill-poplu tiegħu. U allura l-ewwel nixtieq nirringrazzja lill-mulej magħkom għal dak li rċevejna bħala nsara. Ħanajda b'mod negattiv uti. Kieku jiena għamilt l-emejjel kollha tal-Ministeru u ma ħallejtx il-ħajja nisranija tikber ġo fija ma nkun ħadd xejn. Kibret ġewwa fija għaliex il-mulej tani l-grazzja li jiena nisrani, Kristjan. Nixtieq nirringrazzjah għall-magħmudija li tani permezz tal-ġenituri. Hemmhekk kien hemm ngħidula
l-inabitazzjoni ta' Trinità Qaddisa. Missier, Iben u Spiritu Santu. Li mxew f'ħajti pass. Ovvjament, meta tajtom il-permess, mhux hekk? Għax bil-permess tagħna jistgħu jaħdmu ġewwa fina. U f'dak il-mument ħaġa tal-għaġeb. Bħalma jgħidilna San Pawl, il-mulej lili midneb ma niswa xejn, adottani bħala ibnu. Ma ddejjaqx, isejjaħli ibnu. Kull wieħed u waħda minna. It-tieni ħaġa bħala nisrani, nixtieq nirringrazzjah għalkemm il-darba mort midneb quddiem il-missier. U l-missier kull darba reġa' għannaqni ftakru fl-Iben il-ħani u reġa' tani id-dinjità kollha li tani fil-bidu. Ma naqqas xejn. Nixtieq nirringrazzjah u intkom miegħi. U nixtieq nirringrazzjah meta permezz tal-Ewkaristija il-mulej daħal ġewwa fija. U dawk il-grazzi li aħna rċevejna bħala umanità f'dak il-mument għax aċċettajtu ġewwa fija saru tiegħi. Dik tfisser l-Ewkaristija qed ngħidlu mulej, issa jien qed ngħidlek, idħol ġewwa fija mulej. Bil-grazzi kollha li inti lajtilna. Dan hu li nixtieq li rringrazzjah lil Alla l-imbierek talli għamilni nisrani qabel ma għamilni presbiteru. Imma Alla l-imbierek fl-imħabba tiegħu dawn il-grazzi li hu minn dejjem rid jagħtina, noqgħod nirraġuna jien ta' tiddejqux tirraġunaw, hekk biex taħsbu iktar fil-fond. Qal imma jiena l-grazzi rrid nagħtihomlhom. Imma dawn il-bnedmin jekk ikollhom għajnuniet permezz tas-sensi tagħhom jaraw, jisimgħu, iktar se jifhmu li l-grazzja dieħla ġo fihom, dak huma s-sagramenti. Għalhekk saru. Il-qofol tas-sagramenti huwa sinjal għalhekk il-Papa Franġisku jgħidilna jekk tgħixhom minn barra ma jagħmlulek xejn ġewwa. Irrid ikollok dik li ngħidula relazzjoni ma' Ġesu biex kull ma tgħix bħala sagrament jidħol ġewwa fik u jkun jista' jimlik bil-grazzja tiegħu. Mela dak li qegħdin niċċelebraw illum huwa la darba għamel sakramenti. X'kellu bżonn? Xi ħadd li amministru. Kif jista' jagħtina s-sakramenti jekk ma jkunx hemm xi ħadd li amministru? Hemm daħal il-Ministeru Saċerdotali. Hemm daħal il-Ministeru Saċerdotali. Il-mulej għażel lili, għażel xi ħudd minna biex permezz tagħhom il-grazzja tingħata noħdu aħna l-ewwel, imma tingħata lilkom bħala grazzja li tistgħu tifhmuha iktar. Xi jfisser? Dan huwa is-saċerdozju ministerjali li jiena rċevejt 50 sena ilu. Xi jfisser? Li d-dinjetà mhijiex tiegħi. Id-dinjetà hija tagħkom, tal-poplu li jien irrid inservi. Għandi d-dinjetà għax inservikom. Waħda mill-problemi li jista' jkollna bħala saċerdoti għax aħna umani li naħseb li d-dinjetà hija tiegħi personali. Hemmhekk nibda nitfixkel ħuti.
meta ma nifhimx li intkom il-qofol, il-lajn ta' kull dinjeta. It-tieni, x'inhu aħna biss medjaturi ta' dawn il-grazzi. Il-preżenza tiegħi bħala saċerdot tista' jew tgħin jew tfixkel il-grazzja li tidħol ġewwa fina. Din ir-responsabbiltà tagħna. Li jien nagħmel minn kollox biex jiena ma nidirx, rrid nidher, biex jiena ma nidirx, biex jidher biss il-mulej u permezz tiegħu il-grazzja tiegħu. U dan kollu jsir f'konsagrazzjoni totali ħuti. Il-mulej qabel ma għażilni biex jien nagħmel l-Ewkaristija, l-ewwel ikkonsagrani. Kull saċerdot huwa kkonsagrat totalment, l-ewwel ikun tal-mulej. Imbagħad il-mulej użawha jista' jużaha. Fil-każ tiegħi ħuti, il-mulej ta' 21 sena tani l-grazzja li diġà nikkonsagra ruħi lill-Alla permezz tal-professjoni solenni. Ta' 21 sena lill-mulej għadlu mulej. Il-futur issa mhux tiegħi, issa tiegħek. U kelma li kont nuża u għadni nuża llum hija użani mulej. Użani kif trid int mulej. Għax hemmhekk il-ministeru tiegħi ma jkunx tiegħi imma jkun ta' Alla l-imbierek. Ħa naraw niftakru ftit. Fl-ewwel lezzjoni. L-ewwel lezzjoni tiftakru l-istorja ta' Mosè, kollox sabiħa. U Mosè ġie magħżul. U l-kelma li permezz tagħha beda jaqdi l-ministeru tiegħu kien jiena hu bagħtni għandkom. Saċerdot irid jiftakara dejjem ħuti, għax inkella s-saċerdozju jsir tiegħu. Jekk ma jiftakarx permezz tat-talb u r-rat ta' ħajr, hu bagħtni, jiena tiegħu, kollox tiegħu, dak li jiena nagħmel. U allura, hekk f'dik is-silta, naħseb li għandna xi affarijiet. L-ewwel nett, l-istaġib ta' Mosè. Tafu li parti importanti mill-fidi tagħna ħuti mhux tibis ta' meta nibqa' nistaġeb. Jiena eben Alla, bint Alla, possibbli, hemmhekk hu. Ġesu meta lija, possibbli, hemmhekk hu. Jiena presbiteru. Possibbli? Immekku. Fil-moment li ma nibqax nistaġeb, kollox jibda jaqa' u jsir tiegħi ħuti. U hemmhekk ma nkunx nista' ngħidha bħalma qal Mosè, jiena hu bagħtni għandkom. Nibda ngħid jiena ġejt għandkom, mhux jiena hu bagħtni għandkom ħin. U biex tagħmel dan, il-mulej kien jaf x'qawwa tagħna u kien jaf kemm hija tentazzjoni kbira. Kull qawwa ta' din id-dinja anke dik spiritwali hija dejjem tentazzjoni ta' supervja. Minflok ma ngħid jiena hu bagħtni għandkom, jiena rrid ngħid dak il-kelma li tiftakru Ġesu kif iddeskriva lilu nnifsu jien ta' qalb ħelwa u umli. Dak bagħtni għandhom. Jekk in-nies ma jarawx kif ikunu jafu li jiena qiegħed nintbagħat minn dak li hu ta' qalb ħelwa u umli, imma dik tfisser ġlieda ħuti ta' fina l-koll u aħna s-saċerdoti kontinwament. Għax għandna s-supervja u l-egoizmu qiegħed f'kulħadd, imma li jfixkilna. Allura x'għamel Ġesu? Ħasser riġlejn l-apostli. Ma tistax tifridhom. Jien fuq l-Ewkaristija ħaġa kbira bħal din ma niftakarx li Ġesu qabel l-Ewkaristija ħassilhom riġlejhom.
dak l-attitudni, mhux importanti ħaslhom li ġejhom, l-attitudni hi li dawk li hemm quddiemek titmur ħafna umiltà. U hemm prezz. U l-prezz x'inhu? Naħseb il-prezz huwa dak li ħallas Ġwanni l-Battista. Jeħtieġ li hu jikber ma waqafx hemm u jien niċkien. Ma nistax nibqa' jiena li jien u ma niċkienx u ngħidlu ma issa ikber int mulej. Ma nistax. Rrid inħallilu spazju. Fil-Vanġelu tal-lum għandna ħanibda minn hemm tiftakru x'kienet mhux l-ewwel parti ta' dawk li mietu, it-tieni parti l-parabola l-qasira. U hemmhekk għandna kollox, ħansemmi. Meta Alla tiftakru hi għalhekk importanti l-kelma tal-Alla. Alla lill-Abraham meta daħal fl-istorja tal-bniedem, il-kelma tiegħu lill-Abraham kienet jiena nqaddes lilek, imbierek lilek, ma waqafx hemm. Biex permezz tiegħek jitqazzu l-ġnus kollha. Qed tifhmu tix responsabbiltà aħna għandna bħala Knisja. Aħna rridu nitqazzu, imma mbagħad għandna missjoni biex permezz tagħna id-dinja ta' madwarna titqaddes. Dawk li Alla ma jistax ikellimhom għax forsi mhumiex miftuħin għal mulej, irid ikellimhom permezz tagħna. Din il-missjoni. U allura x'inhi? Hija x'ngħidlek, ir-responsabbiltà tal-Knisja anki f'pajjiżna hija li tkun Knisja missjonarja. Mhux li tibgħat il-missjonarji li tkun missjonarja f'pajjiżna għandna bżonn ħut. Għandna bżonn ma' kull nisrani li tkun hekk. U l-aħħar żewġ kelmiet mela x'inhi l-missjoni tas-saċerdot ftakru f'dik il-parabola. Tiftakru Alla, insomma, dak is-Sinjur kien se jeqret lil dak ix-xitla tiegħu min qabeż għalih, il-qaddej. Is-saċerdot il-qaddej huwa dak li għandu l-missjoni li jitlob għall-Knisja. Għandu l-missjoni kultant jgħidilna jismakom iktar, mu veru xejn. Il-mulej lilna iridna aħna li tolbu għall-poplu tiegħu. Iridna missjoni importanti mhux biss nagħtuhom, imma it-tieni ħaġa tiftakru ma qalx biss isma' li jiena se nagħmel hekk, imma qal imma mhux se ngħid naqbes għaliha ħalli hekk. Tiftakru kemm ħelwa. Irrid nagħtiha id-demel, irrid u nagħmel dik madwarha. Dak dak tas-saċerdoti. Li ju irrid jagħti permettu l-kelma ta' imma għal minnu fl-għaliq l-iktar ħaġa importanti huwa d-demel mingħajru ma jikber xejn. Għalina l-iktar importanti permettu li ma niddejjax. Id-demel għalina huwa l-Ewkaristija. L-Ewkaristija hija l-għajn u l-quċċat ta' kull insan. Għalhekk poġġejna it-tieni lezzjoni hija hekk. U jiena hekk provajt naqsam magħkom dawn il-sibijiet. Ta' dawn kollha ħuti. Jiena xtaqt li ngħid żewġ kelm istaġbu bihom. Is-sal mhux ingħażiltu. Mhux se nagħmlu kollu, is-sal responsorjali. Bierek ruħ tiegħi il-mulej. Inaqdu miegħi taħi fl-ispirtu ħin. La tinsiex il-ġid kollu li għamillek, li għamel miegħi. U forsi l-iktar ħaġa li jaħfer ħtijietek kollha. Iħadnek bit-tieba u l-ħniena. Din hija l-imħabba ta' Alla l-Missier li aħna qed nistqarru hawnhekk illum. Tixnuru il-fidi tagħna f'Alla l-Missier
Alla l-Iben u Alla l-Ispirtu Santu u l-Knisja. Jiena nemmen il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidherx. Mulej wieħed Ġesu Kristu Iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn il-wiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben li hu meqjum u mweġġa' flimkien mal-Missier u mal-Iben u li tkellem fom mill-profeti u fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqar muljewa nistqar tal-bit tal-fedili għattom madwar Sitna Marija li sbaħ disċiplu tal-mulej ħalli tmexxina hi. Minn fuq is-salib Ġesu tal-l-ommu lil San Ġwan biex joħodha fil-komunità tiegħu. Ejjew mal-Knisja narfu lil Marija bħala omm il-Knisja biex twassalna ant il-Missier u tispirana biex nimxu fuq il-passi tagħha. Alla ried li l-Madonna wara għajt il-50 tkun mal-apostli tistenna l-miġja tal-Ispirtu Santu. Ibgħat mulej l-Ispirtu Santu tiegħek fuq dawk li jmexxu l-Knisja, il-Papa Franġisku, l-Arċisqof tagħna Charles, l-isqfijiet u s-saċerdoti kollha biex jarfu jmexxu l-Knisja fuq il-passi ta' Ġesu Kristu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Marija wieġbet għas-sejħa li għamlilha l-mulej billi aċċettat li tkun il-qaddejja tal-mulej u li tagħmel kollox skont kelmtu. Għamel mulej li kull nisrani jagħmel din l-istess tqarrija u jgħix skont il-ħajja li urina Ġesu fil-Vanġeli. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Il-mulej għażel lil Sitna Marija meta kienet diġà arusa ma' Ġuseppi biex Ġesu jitrabba fi ħdan koppja miż-żewġa li jiffurmaw familja għal Ġesu. Għamel mulej li daw kollha li ġew imsejħa għal żwieġ nisrani jgħixu s-sejħa tagħhom bl-istess fidi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Marija marret ant Elisabetta bħala sinjal. Hija marret bħala missjonarja tal-bxara tajba u tal-karità. Mulej għamel li l-komunità ta' daw kollha li jemmnu f'pajjiżna iħossuhom missjonarji fl-istess pajjiżna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Meta Marija u Ġuseppi marru fit-tempju jippreżentaw lil Ġesu, hija laqgħet is-sejħa li tbati għal Ġesu. Għamel mulej li kull nisrani jagħmel din l-istess għażla li jimxi wara Ġesu anke meta jrid ibati. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Marija kienet taf u ħasset il-ferħ meta kellha lil Ġesu ġewwa fiha. L-ewwel fil-ġuf u mbagħad meta kienet titqarben mal-komunità nisranija. Għamel li l-insara kollha jersqu spiss lejn l-Ewkaristija b'fidi u b'ferħ. Nitolbu. Ismana nitolbuk. Aħar darba se nagħmilha jiena, Marija kienet ma' bina Ġesu meta kien qiegħed ibati fuq is-salib u żammitu f'ħoġora meta miet. Nitolbu għal dawk kollha li qegħdin ibatu
biex iħossu l-preżenza tagħha ħdejhom u nitolbu għal dawk kollha li mietu fis-sliem din il-quddiesa b'mod speċjali għal ommi u missieri u issa anke għallinu ommi u missieri kien jisimhom Ġużi u Ġuża. Ħalli jiġu mill-qwa fil-ġenna fejn qiegħda Sittna Marija. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Fit-tiġ ta' Kana Ġesu ried li joffrilna lil Madonna bħala dik li tinterċedi għalina. Mulej inqiegħdu dawn it-talbiet f'idejn Marija biex tkun hi li twassalhom għandek bi Kristu Sidna. Noqogħdu bil-qiegħda. Fuq xewqa ta' Monsignor Cremona, il-ġabra li sassir issa ħatmur għal preżenza Dominikana fl-Albanija. Nirringrazzjakom. Kantaw flimkien l-offertorju birek tal-ħobs. Flimkien. Birek tal-ħobs missir
nitolbu biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Il-qalmulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' isem għat-tiġijiet tagħna tal-Knisja mħazza. Mulej se nofrulek is-sagrifiċċju ta' tifħir b'ratta ħare tal-li żammejtni sa issa. Naqdik fil-Ministeru Saċerdotali fil-ħniena tiegħek is-sokta wettaqni fl-uffiċċju li tajtli bla ma jistħoqli. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nisu ħajn il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Bl-emil tiegħu tal-għaġeb li seħħ fil-misteru tal-għajd konna meħlusa mid-dnub u l-madmat tal-mewt u msejħin għal dan is-seb kbir li nkunu ġens maħtur, saltna ta' qassisin, nazzjon qaddis, poplu miksub u li nxandru ma' kullimkien is-seta tiegħek li sejjaħtilna mit-tlam għad-dawl tiegħek tal-għaġeb. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli matroni u mad-dominazzjonijiet mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u nkantawlek bla qiegħda. Tas-sewint mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mitluh ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk għaddishom l-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina ħaj l-ħobs
radlek il-ħajr, birek qasam tal-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħajl kalċi, radlek il-ħajr, birek tal-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tal-tnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Nqumu bil-wieqfa. Għalek u lej, aħna u namlu dan tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin u tluħ glorjus tiegħu fis-sema, aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu, ratt il-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek, ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek, nimtlew bl-Ispiritu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minnu offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mal-Apostli u l-Martri glorjużi tiegħek, mod speċjali l-Apostlu mis-Sena San Pawlu, ma' San Domingu u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jitlu dejjem għalina quddiemek. Amen. Nitolbuk lej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wedda fil-fidi u fl-imħabba il-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja, il-qaddej tiegħek, il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu, l-Isqof Pawlu qiegħed imexxi din iċ-ċelebrazzjoni, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. U l-poplu kollu li jinti ksib talik. Ilqa bit-tieba talbu x-xewqat ta' din il-familja li jinti ritta tinġabar madwarek. Għader misirħanin illu li dek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħinna l-ħutna mejtin u għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-salna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-seb tiegħek. Bi Kristu sidna li bih intfawwer id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Aħna
nafu li Ġesu rrit li permess tiegħu naslu għat-tannieqa ta' Alla l-Missier. U Ġesu għenna kif ngħiduha permezz tat-talba tal-Missierna. Ejjew Quies in celis, sanctificetur nomen adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittibus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentatione, sed libera nos a malo. Eħnisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa minn kull ġnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għaxtijak is-sal, għawa, glorja dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħet lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Ejjew nagħtu l-paċi lil xulxejn. Paċi miegħek. Grazzi Ġorġi. Miserere nobis. Miserere nobis. Dona nobis pace. Ejjew nistaġbu darba oħra. Ħaruf talla ġej ġewwa fina. Mhix xi ħaġa faċli, mhix xi ħaġa mixejn ħafna. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin aħna li ġejna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jissoqlix tidħol taħt is-saqaf. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun fejha.
passio Christi conforta me, o bone Iesu, exaudi me, intra vulnera tua, absconde me. Ne permittas a te me separari, a boste maligno defende me. In hora mortis me, voce me, voca me. Et iube me venire a te, ut cum sanctis tuis laudem te, per infinita saecula saeculorum. Amen. Leitni l'hai leitni bġid, ġismek u kolt majtni. Minnek leman ninfiriġ, miegħek nejx irrid.
sejjaħ inniket li rrid ħaddan missir u nibqa' ngħix ħdejk. Tajtni l-ħajja mlejtni bġid ġismek u kolt majtni minnek leman nil-firriġ miegħek ngħix irrid. Għall-aħħar darba? U mulej li x'nistan rodlok għal-ġid kbir li miegħi għamil. Ta' kull jum infaħħar lill-ismek ma' kulħadd għal dejjem. Nitolbu. Mulej għal-glorja ta' ismek jien iċċelebrajt ferħan il-misteru tal-fidi felluq il-50 sena tal-bidu tas-saċerdozzju tiegħi. Għatini li nkun vittma ta' mħabba għalik biex inkun nixbaħ il-vittma qaddisa li offrejtlek f'dan is-sagrifiċċju bi Kristu Sidna. Noqogħdu bil-qiegħda. Eccellenza Aziz Arċisqof Pawlu, jiena nixtieq ninterpreta il-qalb ta' kull wieħed u waħda minna li qegħdin hawnhekk madwarek il-lejla biex ngħid grazzi lil Mulej tad-don li tagħna fik. Inti fis-santa li tajtna bħala tifkira għamilt rassenja lista
tal-grazzi li tak il-mulej, li tkun ġbija ta' Alla meta ħalqek, li tkun iben il-missier fil-mamudija, li tagħti ħajtek fil-professjoni solenni fl-ordni Dominikan u 50 sena ilu sejjaħlek biex tkun presbiteru, saċerdot, għaddej. Fl-2007 sejjaħlek biex tkun ir-raj tagħna. Fik sibna raj ta' qalb ħelwa u umli, konxu mill-limiti tiegħu imma b'qalb kbira. Ta' dan nirringrazzjaw l-Alla imma nirringrazzjaw ukoll lilek tal-li kooperajt miegħu. Inti llum erġajt sejjaħtinna biex inkunu knisja missjonarja. U fakkartna li aħna s-saċerdoti mibgħutin, mhux biex nippreżentaw lilna nfusna, imma lil dak li sejħinna. Sejħinna fil-ħolqien għax hu u li hu il-prinċipju ta' kull ħajja, sejħinna waqt li iħenna lina, sejħinna biex inkunu ambaxxaturi tal-ħnina tiegħu. Itlob għalina biex fuq l-eżempju tiegħek il-kelma ta' Alla nużawha bħala dawl, mhux bħala ġebel biex ingaraw il-xulxin. Itlob għalina biex il-messaġġ tal-Evanġelju ikun messaġġ li jwassar il-ħelsien lil kull minnhom jassar, mhux biex bih injassru lil minnu batut. Itlob għalina waqt li jiena personalment nirringrazzjak ta' kemm tgħinni fil-ministeru li inti taf għax ġarrabtu, ikkomplikat u mhux faċli. Jiena nixtieq ukoll nawgura lil ħuk fl-Ordni Dominikan, l-Arċisqof George Frendo, aħna nifirħu narawkom flimkien u nirringrazzjawkom. Fil-bidu ta' Diċembru kelli xorti li nżur il-Knisja fl-Albanija, id-dioċeżi sabiħa mmexxija mill-Arċisqof George, iltqajt mal-missjonarji Maltin, inkluż id-Dominikani li hemm l-Albanija u s-soċjetà tal-Mużeum li qiegħda f'Korċa, u realizzajt li aħna bħala Knisja Maltija irridu nkunu kif għattinna inti, missjonarji at home, u dak li naqsmu ma' ħaddieħor ikun ġej minn dak li ngħixu aħna. Imma nixtieq nirringrazzja wkoll fil-persuna tal-Arċisqof George tant missjonarji li taw ħajjithom biex ixandru il-Vanġelu barra minn xtutna. Inti meta ordinajtni jisqof u hawnhekk f'dan il-konkatedral Aziz poġġejt fuq rasi il-mitra, fakkartni fil-vokazzjoni għal-qdusija. U jiena nixtieq impattirek ftit lura, u allura ħsibna li bħala rigal ta' din l-okkażjoni nixtrulek mitra oħra biex ikollok x'tilbes u x'tażel. U hekk għamilna wkoll għall-Arċisqof George, mhux l-istess sajżi li jitħalltuhomx. Imma l-istess biex ma jiġġildux sewwa. Jiena Eċċellenza, l-ewwel nett anke f'isimna lkoll nixtieq
nagħti l-kondoljanzi lilek u l-familja tiegħek għat-telfa tal-Lino għaddej fidil u veru. Aħna nafuh fil-Caritas għal ħafna snin. Nafuh ukoll bħala persuna ta' mħabba kbira, ta' prudenza kbira, ta' ftit kliem imma ħafna emil. Intom il-familja tafuh ħafna iżjed minna. Għatihom u lej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħ fis-sliem. U aħna minn qalbna eċċellenza lilek u l-ħuk l-Arċisqof George nawguralkom ad multos annos. Skużawni, se nerġa' ngħid żewġ kelmiet. Mela, huwa issa kelmiet ta' ringrazzjament. Jekk kien ħajti nista' nagħmilha fit-tlieta. L-ewwel it-tfulija żożija. Nixtieq nirringrazzja l-mulej, għall-ġenituri, għall-familja kollha tiegħi u għall-ħbieb li xi wħud minnhom qegħdin hawnhekk u għal dawk li iffurmawni fl-ewwel żminijiet ta' ħajti. It-tieni mument huwa l-mument meta jiena dħalt reliġjuż fit-triq tiegħi lejn is-saċerdozju. Nixtieq nirringrazzja għal ħafna patrijiet li tawni eżempju tajjeb u ffurmawni biex jiena nkun nista' ħanajtek nidħol iktar dil-lotja totali tiegħi. U fl-aħħar nett nixtieq nirringrazzja iż-żmien fejn jiena idejt il-Ministeru Saċerdotali. Xi wħud li qed naraw hawnhekk huma persuni li entom b'xi mod u għenuni b'xi mod. Persuni li stajt nidħol f'relazzjoni spiritwali, personali f'isem il-Mulej Ġesu. Forsi minn għandi talmu xi ħaġa, imma minn għandhom tallimt ħafna. Nixtieq nirringrazzja fl-aħħar nett lilkom kollha li ġejtu hawnhekk l-isfijiet li hawn madwari, nixtieq nirringrazzja lis-saċerdoti, nixtieq nirringrazzja lilkom ukoll. Grazzi ħafna. Traduzzjoni ta' dak li kantajna bil-Latin. Il-mulej ma'kom Miegħek ukoll. ikun imbierek isem il-mulej. Issa u għaddej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Li jagħmel is-sema u l-ard. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru fil-paċi ta' Kristu. Radu ħajr. Kantana u kemm nixtieq nara. Forma gem
flimkien fuq maġem Ġesu fil-glorja tasmew fuq tron ta' li jinti bil-barki. O kem nishtiq nara dillit jepomlin bla isin hobba l-ħlin li tħossa l-midim li flimkien fuq maġem Ġesu fil-glorja tasmew fuq tron ta' li